It-2 ta' Novembru, Malta selmet lill-eks Prim Ministru u mexxej Laburista Karmenu Mifsud Bonnici. Kien is-Sibt fis-sigħat bikrin ta' filgħodu meta tħabbret il-mewt tad-9 Prim Ministru ta' Malta li serva f'din il-kariga bejn Diċembru tal-1984 u Mejju tal-1987. Għal-ħabta ta' satej ta' wara nofsinhar ta' tnej, il-korteo bit-tebut tal-eks Prim Ministru u mexxej Laburista għadda minn quddiem iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun. Hemmhekk sab jistennieh lill-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela flimkien ma' martu Lidja, l-amministrazzjoni tal-Partit Laburista u l-Grupp Parlamentari Laburista. Magħhom kien hemm ukoll diversi membri mill-ferat tal-partit u anke delegati Laburisti kif ukoll iċ-Chairman tal-Istazzjonijiet 1. Meta it-tebut wasal quddiem iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista huwa intlaqa b'ċabċipa twila. Il-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela poġġa kuruna tal-fjuri fuq it-tebut u sellem il-memorja tad-9 Prim Ministru ta' Malta u l-5 mexxej tal-Partit Laburista. Hemmhekk il-korteo mar quddiem il-Knisja tal-Immakulata Kunċizzjoni fil-Ħamrun fejn wasal ftit qabel is-satej u nofs ta' wara nofsinhar. Fuq it-tebut tal-eks Prim Ministru kien hemm il-bandiera Maltija. It-tebut intrefa' minn membri tal-Forzi Armati ta' Malta. Magħhom kien hemm ukoll membru ieħor tal-Forzi Armati li żamm il-medalji li rċieva tul ħajtu l-eks Prim Ministru Karmenu Mifsud Bonnici fosthom dik tal-Ordni Nazzjonali tal-Mertu bħala kumpan tal-Unur. Iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika mexxija l-Arċisqof ta' Malta Monsinjur Charles Scicluna flimkien man-neputi ta' Karmenu Mifsud Bonnici l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi. L-ewwel qari, is-salm responsorjali u t-tieni qari inqraw min-neputijiet ta' Karmenu Mifsud Bonnici, Lawrence Gallia Kurmi, id-deputat Paula Mifsud Bonnici u Edgar Gallia Kurmi. It-talbiet tal-fidili inqraw mill-proneputijiet Beppe, Katarina, Michela, Kristina u Stefano. L-omelija saret minn neputi tal-eks Prim Ministru il-Monsinjur Gallia Kurmi li semma il-ġis li għamel tul ħajtu l-eks Prim Ministru Karmenu Mifsud Bonnici. Il-Monsinjur Gallia Kurmi tkellem dwar kif Karmenu Mifsud Bonnici kien juri interess fi qrabatu anke wara mowtu u semma li l-eks Prim Ministru kellu l-imħabba u l-għożża fil-familja minkejja opinjonijiet differenti. U fakkar li Karmenu Mifsud Bonnici kellu imħabba lejn il-fqir u lejn dawk l-aktar vulnerabbli u din esprimija mingħajr ebda daq ta' trombi. L-imħabba lejn il-fqir ma kienitx għalih slogan li tużax skop, imma kienet realtà li jgħixha. Ma baqax passiv quddiem il-ħtiġijiet tal-oħrajn. Kien bniedem li lest il-ħin kollu biex jagħti minn tiegħu lil ħadd ieħor. Kien hemm klijenti li flok ħalsuh tomu lajnuna biex jgħixu l-familja. Kemm nies għen fil-kwiet u fis-skiet minn butu bla daq ta' trombi fejn jaf biss Alla u jara biss Alla. Huwa qal li Karmenu Mifsud Bonnici kien bniedem konvint u determinat f'dak li jemmen fih u jżomm mal-prinċipji tiegħu. Semma wkoll li Mifsud Bonnici ma rridx funeral statali u dan esprimih fittra li ħalla qabel mowtu. Dan juri kemm l-eks Prim Ministru kien umli. Ningrazzjaw l-Alla għax-xhieda tiegħu ta' umiltà li ma fittix l-unuri, l-prestiġju, l-preġi tad-dinja, dak li jagħmel ħoss u dak li jolqot lajn. Dikjerazzjoni li ħalla bil-miktub li ma jridx funeral statali u li tant insista fuq għajja tipika tiegħu tesprimi propju dak li kien. Preżenti għal-funeral kien hemm il-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela flimkien ma' martu Lidja, mart il-President ta' Malta Mirjam Vella, l-Speaker tal-Parlament Anġlu Farrugia, il-Prim Imħallef Market Kuti, il-Kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech u membri parlamentari miż-żewġ naħat tal-Kamra.
Preżenti wkoll kien hemm l-eks Prim Ministru u mexxej Laburista Joseph Muscat. Attendew ukoll Patri Dionysio Mintoff li uħu l-eks Prim Ministru Domingos Mintoff li Karmenu Mifsud Bonnici kien is-suċċessur tiegħu bħala Prim Ministru u mexxej Laburista. Preżenti wkoll kien hemm il-qraba ta' Karmenu Mifsud Bonnici fosthom ħuh l-eks Segretarju Parlamentari Antoine Mifsud Bonnici u kuġinuh il-President Emeritu Ugo Mifsud Bonnici. Fit-tmiem il-quddiesa tal-funeral, l-isqof awżiljarju l-Monsinjur Joseph Gallia Kurmi għannom tal-familja Mifsud Bonnici irringrazzja lill-ogħla awtoritajiet għas-sehem tagħhom f'din l-aħħar tislima. Hekk kif spiċċat l-aħħar tislima lill-eks Prim Ministru u mexxej Laburista Karmenu Mifsud Bonnici, it-tebut bil-bandiera Maltija ħareġ mill-Knisja fil-Ħamrun fuq spallej membri tal-Forzi Armati ta' Malta. Kif it-tebut ħareġ mill-Knisja, il-Brigadier tal-Forzi Armati ta' Malta, Clint O'Neill, għadda il-bandiera Maltija lill-familja Mifsud Bonnici. Hawnhekk Karmenu Mifsud Bonnici telaq għall-aħħar darba mill-Ħamrun. L-eks Prim Ministru u mexxej Laburista Karmenu Mifsud Bonnici twieled f'Bormla f'Lulju tal-1933, iżda fl-età ta' 7 snin waqt it-tieni Gwerra Dinjija marru jgħixu il-Ħamrun. Tul ħajtu l-eks Prim Ministru għex fin-naħa tal-Kunċizzjoni il-Ħamrun, il-festa li tant kien iħobb minħabba l-oriġini tiegħu bħala Bormlis. In-nies barra il-Knisja tal-Immakulata Kunċizzjoni fil-Ħamrun ċaxbu u taw l-aħħar tislima lill-eks Prim Ministru ġentlhom anke billi wadbu il-ward aħmar u abjad, il-kuluri li tant kien iħobb l-avukat Bormlis li qudiemu dejjem ġab il-bandiera Maltija bajda u ħamra. Karmenu Mifsud Bonnici ħalla din id-dinja, iżda il-legat tiegħu favur il-ħaddiema jibqa' mfakkar għal dejjem fil-frott ta' ħidmietu.